L-art f'Ħondoq ir-Rummin il-Qala se tibqa' għand in-nies u mhux mittiefsa wara li tribunal dwar l-ambjent u l-ippjanar fih dan l-Awtorità tal-Ippjanar ikkonferma d-deċiżjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar li ma jkunx hemm żvilupp fil-post. Din id-deċiżjoni ttieħdet wara appell li għamlu l-iżviluppaturi wara li fl-2016 l-Awtorità tal-Ippjanar ivvutat b'mod unanimu kontra dan l-iżvilupp. Din id-deċiżjoni ġabet fit-tmiema kwistjoni li damet għaddejja madwar 20 sena dwar il-potenzjal ta' żvilupp f'din il-bajja f'Għawdex. L-iżvilupp propost minn Gozo Prestige Hotels fuq art ta' madwar 103,000 metru kwadru kien jinkludi lukanda ta' 5,000 b'110 kmamar, faċilitajiet ta' parkeġġ, 25 villa, 60 appartament u jott marina fost oħrajn. Dan il-proġett propost kien jinkludi wkoll li fin-nofs ikun hemm pjazza li tkun tinkludi knisja u kif ukoll ħwienet. Fi stqarrija l-Awtorità tal-Ippjanar qalet li l-Bord qal li għalkemm il-pjan lokali ta' Għawdex u Kemuna ippromova r-riabilitazzjoni tal-pajsaġġ li sofra ħsara minn xi attività passata tal-barriri, it-tip, l-iskala u d-densità tal-proġett propost jaqbżu bil-bosta l-interventi meqjusa aċċettabbli għaż-żona. Nhar it-Tlieta li għadda waqt id-diskors dwar il-budget fil-Parlament, il-Prim Ministru Robert Abela rrefera għal din il-kwistjoni u qal li dawk li ma wafqux jaħdmu biex jipproteġġu il-Ħondoq għandhom l-appoġġ tiegħu. Diversi nies ta' rieda tajba ma waqfux jaħdmu biex jippreservaw Ħondoq ir-Rummin. U minn hawnhekk jiena ngħidilhom jumejn qabel se jiġi deċiż l-appell mit-tribunal dwar iċ-ċaħda mill-permess illi għandhom l-appoġġ kollu tiegħi kif dejjem kellhom biex jibqgħu jaħdmu biex jippreservaw dan is-sit fl-istat naturali tiegħu. Intant f'messaġġ fuq il-Facebook, il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri laqab b'sodisfazzjon id-deċiżjoni tat-Tribunal li konfermat li f'Ħondoq ir-Rummin m'għandux isir żvilupp. Intant fi stqarrija il-Partit Laburista innota b'sodisfazzjon id-deċiżjoni tat-Tribunal tal-Ippjanar. Il-Partit Laburista ratħaj lir-rappreżentanti tiegħu li tul is-snin flimkien ma' attivisti oħra ħadmu qatih u bil-waqfien bilan li jipproteġu dan is-sit f'Għawdex.